Ħabbret il-mewt taċ-ċermen tal-Awtorità tax-Xandir Martin Micallef fl-omor ta' 61 sena. Micallef kien ilu jokkupa din il-kariga l ftit aktar minn sentejn u kellu esperjenza wiesa fix-xandir ta' madwar 40 sena. Huwa saħansitra kien fil-bord editorjali u f'produzzjoni tal-Istazzjon Mediterraneo li kien qed jaħdem f'kollaborazzjoni mar-Rai u France 3. Huwa kien l-ewwel koordinatur Malti fl-Assoċjazzjoni Ewropea u Reġjonali għat-Televiżjoni. Martin Micallef għal xi żmien anki ta' kontribut fil-qasam tal-ġurnaliżmu f'dan l-istazzjon. Il-predeċessur tas-Sur Micallef, George Mifsud, ukoll miet meta kien għadu jokkupa l-kariga fl-età ta' 68 sena. Dwar is-Sur Micallef dan l-istazzjon ħal kummenti ta' Charles Flores li fisser il-kontribut siewi li ta' Martin Micallef anki fil-qasam tal-ġurnaliżmu. Kienu kol bniedem tekniku ħafna. Jiena sibtu fit-tmexxija tiegħi tat-taqsima tal-aħbarijiet, sibtu ta' għajnuna kbira pereżempju meta ġejna biex naqilbu bil-kulur. Ix-xandar veteran irrakkonta wkoll memorji taż-żożija tiegħu mal-mibki Martin Micallef. Kien jagħti eżempju anki waqt il-logħba tal-futbol għaliex jiena wieħed minn dak li kont nitlef rasi jekk naqilgħu. Martin kien jibqa' kalm jgħidlu issa nġibuhom dawn memorji li nibqa' niftakar f'Martin għax kien uman, kien bniedem li jibqa' dejjem saqajja mal-art anki fil-qasam tal-isport. Intant fi tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat qal jinsab maħsud b'din l-aħbar. Tenna li s-Sur Micallef kien jagħmel xogħlu b'mod eċċezzjonali. L-Awtorità tax-Xandir ukoll sellmet lis-Sur Micallef filwaqt li fistqarrija l-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja ta' Martin Micallef. Il-Partit Laburista ddeskriva lil Micallef bħala bniedem kolt u espert fil-qasam tax-xandir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.